Is-sitwazzjoni ta' nuqqas ta' mediċini u pilloli out of stock kull ma jmur qed tkompli titfal pis tagħha fuq żgħażagħ u anzjani, speċjalment fuq pazjenti li jkunu jridu jagħmlu użu minn dawn il-mediċini. Il-problema issa tant daħlet fil-font li hemm ammont ta' mediċini li jinsabu out of stock li lanqas hemm data meta dawn se jkunu mill-ġdid in stock. Fost dawn hemm mediċina partikolari li wieħed għandu jieħu meta jkun għaddej bit-trattament tal-kanċer li lan tagħha huwa li prevjeni t-tardir wara l-kimoterapija. Mediċina oħra li tinsab out of stock hija steroid li wkoll titratta l-kanċer u kif ukoll l-artrite. Din l-istess mediċina m'hemmx data definittiva meta se tkun disponibbli. L-istess il-mediċini li jittrattaw l-asma u oħrajn li jittrattaw id-dardir li bosta drabi jinħoloq minn vjaġġi fit-tul fuq il-baħar jew fl-ajru. Hemm ukoll mediċina out of stock li tikkura varjetà ta' kundizzjonijiet tal-ġilda bħall-ekżema, dermatite u anki l-allerġiji. Sorsi fil-qasam mediku flimkien ma' diversi tobba konfermawna li għal uħud minn dawn il-mediċini m'hemmx alternattivi oħra u l-pazjent qed jispiċċa jitkarrab biex ikompli jieħu l-kura li tant ikollu bżonn. Apparti professjonisti mediċi u l-pazjenti li kuljum qed iħabbtu wiċċhom ma' din il-kriżi ta' mediċini, bosta qed jisqu li l-gvern għandu jantiċipa u jaġixxi minn qabel biex ma jkunx hawn mediċini nieqsa. Dal-appell sar ukoll mill-Partit Nazzjonalista fl-aħħar sigħat kif il-problema kull ma jmur tkompli tmur għall-ar. Nies li tkellmu ma' Net News qalu li uħud għamlu tentattiv biex imorru jixtru dawn il-mediċini fi spiżeriji privati, madankollu ma sabux il-pilloli li kellhom bżonn. Oħrajn spjegawna kif il-pazjenti jkunu diġà għaddejjin minn problemi finanzjarji, mod partikolari l-anzjani u l-pensjonanti, u din il-problema se tkompli żid mal-ispejjeż u l-piżijiet kontinwa.